Mil-jum tat-Tnejn reġgħu daw jingħataw is-servizzi lill-anzjani fil-Komunità fostom dawk tal-HomeHelp u tal-Comm bi protokoll li ġodda biex l-anzjani u l-ħaddiema tas-saħħa ikunu ilkoll protetti. Spjega dan ma' One News il-Kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Kura fil-Komunità Renzo Degabriele. Jiġifieri qegħdin nitkellmu il-Comm Care, is-servizzi ta' Allied Health Professionals fid-djar, is-servizz tal-HomeHelp, is-servizz tal-Care at Home, is-servizz tal-Dementia Intervention Team, jiġifieri s-servizzi kollha li kienu qegħdin jintużaw mill-anzjani tagħna u bin-nies vulnerabbli se jibqgħu jintużaw. Degabriele spiega wkoll kif kull ħaddiem li jżur id-dar privata tal-anzjan tħarreġ fil-mod kif jilbes u jneħħi l-ilbis protettiv minn fuqu, fosthom maskri, visors u anki frada l-apposta. Fl-istess ħin l-anzjani jistgħu jerġgħu jibdew jitolbu għal ċertu tip ta' servizzi miċ-ċentru Servizz Anzjan fil-Belt illi fetaħ il-bibin tiegħu mill-ġdid mit-Tnejn wkoll wara xarejn magħluq. Waqt żjara li jagħmel fuq il-post, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Silvio Parnis spjega kif minkejjel is-servizzi kollha fil-komunità qed jerġgħu jingħataw, l-anzjani huma mħeġġa jitolbu għal dawn is-servizzi permezz ta' telefonata. Rridu naraw ukoll illi minkejja li għaddejjin ukoll minn din l-imxija tal-COVID-19, xorta naraw li l-anzjan tagħna jibqa' sigur. Din hija inizjattiva fejn qegħdin naraw li l-anzjan laqgħa tajjeb għaliex wara dan il-ġimgħat xtaqu li tas-servizz issa jerġa' jiftaħ, però saħna kuntenti u bil-pariri anka tal-prof Xarmin Gawċi inkunu nistgħu niftħu u nagħtu servizz lill-anzjani tagħna. Alex Vella, il-kap ta' dan iċ-ċentru spjega illi fl-ewwel ftit sigħat miftuħ mill-ġdid taċ-ċentru tmien anzjani daħlu jitolbu servizz diġà. Għal ukoll li minkejja il-inżamm kuntatt ma' xi anzjani b'mod virtwali. Issa il-servizzi se jerġgħu jibdew jingħataw b'mod fiżiku, it-talbiet bit-telefonati ukoll żdiedu. Illum il-qajna lura wara xarejn u nofs magħluqin minn dan l-uffiċċju madwar 8 min-nies. Illi ikunu dawk it-tip ta' nies li preferu jiġu b'dokument huma jdaħlu applikazzjoni f'idehom sabiex dak li jkun iserraħ rasu l-iżgur waslet. Servizzi li għalissa mhux se jidħlu fis-seħħ bħala prevenzjoni huma servizzi taċ-ċentri tal-anzjanità attiva, tan-night shelters u tas-silver tea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.